familja waħda ban wieħed li jżommu tradizzjoni tal-qdif f'Malta ħajja. Dan kien is-sentiment li ħareġ meta One News għatta nofs ta' nhar mal-qaddifa tal-klabb tal-qdif tal-Marsa fis-sfond tal-festi tal-Miliet. Tkellimna ma' Peter Cremona, qaddif għal dawn l-aħħar 25 sena li tista' tgħid in-namra tal-qdif dejjem kienet fih. Dan għaliex nannuh kien qaddif u meta kien għadu tifel żgħir kien imur ma' missieru jaqdif. Mal-mikrofonu ta' One News Cremona għalilna kif kull tellieqa fiha l-istorja tagħha, però fost il-memorji li żgur se jibqa' jiftakar kien hemm kif fl-1987 meta kellu bis-sentejn kien mommu missieru meta rebħu il-kampjonat. Kont ma' missieri u mommi ġifieri kienet ħaġa kbira anke tmur tara l-mod il-familja tiegħi jaqtfu in-nies li kienu jinżlu mod bla ma trid tkun għadek żejt titwerwer bla montani sajjat u hekk ġifieri meta dak li jkun jara d-dajsa tad-distretta jew tiela. Cremona spjeganna wkoll kemm importanti għalih l-qdif u appella biex kemm jista' jkun inżommu din it-tradizzjoni Maltija ħajja. Li tinżel fid-dajsa tagħmel bib ġodda u tistrieħ mentalment tistrieħ fid-dajsa għalkemm fiha tbatija tiegħu il-muqdief id-dajsa tieħ is-serħan. Sport sabiħ kanit li hawn iktar min-naħa tal-kottoniera bħala tfal ma ssibx tfal minn distretti oħrajn minn irħul oħrajn li jiġu. Jiġifieri jgħidulek taqdef qas jafu x'inhu ġieli titkellem ma' tfal tamparek qas jafu x'inhu qdif. Tkellimna wkoll ma' Alaja Bonello u Xażel Hemit, żewġ qaddifa nisa li ilhom jaqtfu mal-klabb tal-Marsa minn Settembru li għadda. Huma qalulna kif tkun xi tkun il-ġurnata tas-sena, it-taħriġ qatt ma jieqaf, partikolarment fl-aħħar 3 xhur qabel ir-regatta. Bonello u Hemit ħeġġew ukoll lil dawk in-nisa li jixtiequ jibdew jaqtfu biex ma jibżawx u jagħmlu dan il-pass. Lura kull klabb naħseb ta' regatta dejjem jaċċetta qaddifa ġodda anke l-qaddifa stess, speċjalment jien eżempju kelli ħafna li ġew ġest bħala esperjenza m'hemm bżonn biex tinżel taqdif fir-regatta. Ma jaqtawx qalbhom, jagħmlu kuraġġ, mhix xi ħaġa ovvjament mhijiex faċli għax it-training huwa importanti ħafna, titlef naqa' mill-affarijiet tiegħek ukoll għax titagħmlu naqa' priorità biex iġġib ir-riżultat. Però m'hemmx għalfejn jaqtaw qalbhom għax kif irnexxili jien, naħseb jirnexxilu kulħadd. Finalment tkellimna wkoll ma' ċkejken Deżnik Qabela Wilson u staqsejnieh x'inhu xogħlu u kif iħossu meta jerbħu xi tellieqa. X'tagħmel inti fir-regatta u fil-qdif mal-Marsa? Coxing.